al cielo, dall'evento allo Spirito Santo. Il pace in Tumacum. Vuoi piacere di Eidi in Tumacum? Zanne di un particolare, particolare alicum, esi es adolescente, le sei dentro lo Spirito Santo, particolare al famiglia in Tumacum, aliesh atmoro dar bil fuiha wukon kuchi fuiha tal bat smutan bil fuiha tal mulei jesu e a particolare al comunità parrocchiale al ibe sacramento al grisma in tono de sirlo mon nektar hai a teif mal popolo dalla l'inja pari بالنكنيسيا دون السنتمنت ترات الحاي اي يمكن طلب مغفرة لنا بالمبيل نسأل الله اللي يسأل دوش ليركو بودي لينا بنقافنا بالسير بالكليم بالأمي بالعلي بالهيد تياتيه تياتيه بلكبة تياتيه el Cristo a San María del Verde, l'angelo ad esempio, unir con tutti sul qualia il mulei alla tana. E henna lina alla lista collos, e affrilna il nubitna, qui wassalna fil hayata deia. Dan kau bibtek Yesus Kristus ini dari awal
li miek jiex jisalta l-impien ma l-Spirtu s-Sant għal dejjem ta' dejjem. Għari mil-ktib tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pawlu u Barnaba raġgħu lura lejn Listra, Ikonju u Antiokja. Jagħmlu l-qalb lid-dixxiebli u jħeġġuhom biex jibqgħu fil-fidi. Għaliex kif kienu jgħidulhom, jeħtieġilna mbagħtu ħafna biex nidħlu fis-saltna ta' Alla. Għamlulhom ukoll presbiteri f'kull knisja u bit-talb wissaw ħallewhom f'idejn il-mulej li fih kienu għemlu. Imbagħad għaddew minn Pisidja u ġew fil-Pamfilja. Wara li xandru l-kelma f'Perga, niżlu Atalija. Minn hemm marru bil-baħar lejn Antiokja, ngħid kienu batuhom u rrikmandawhom f'idejn il-grazzja t'Alla għax-xogħol li temmew. Meta waslu, laqgħu l-membri tal-Knisja u qagħdu jarfuhom dan kollu li Alla għamel magħhom. U rihom kif fetaħ il-bieb tal-fidi għal-pagani. Il-kelma tal-mulej. Nejdu fl-imkien. Alleluja, alleluja, alleluja. Twajjeb ħanin il-mulej, idum biex jgħada fuq kollu tieba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tubitu fuq kull ma' għamel. Nejdu. Kull mamiel tirrodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbib tijak kolla, is-sebħ tas-saltna tijak ixandru, fuq is-seta tijak jitkellmu. Nejdu. Jarfu lill-bniedem il-qawwa tijak, u s-sebħ u l-ġmiel tas-saltna tijak, saltnatek hija saltna għaż-żminijiet kollha. Min nisel għal nisel il-ħakma tijek. Għarim il-ktib tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Jiena ġwanni rajt sema ġdid u l-art ġdida, għax is-sema ta' qabel u l-art ta' qabel għabu u ma kienx hemm iżjed baħar. U l-Belt il-Qaddisa, Ġerusalemm il-ġdida, rajtha nieżla mis-sema mingħand Alla, imħejjija bħala arusa imżejna għal arus tagħha. U smajt leħen qawwi ġejn mit-tron jgħid: din hi l-amara ta' Alla mal-bnedmin. U jammar magħhom u ma jkunu l-poplu tiegħu u Alla nifsu ikun magħhom Alla tagħhom. U jixxuttalhom kull dema minn għajnejhom. Ma jkunx hemm iżjed mewt, anqas biki, jew għajjat, jew tbatija ma jkun hemm iżjed, għax għabu l-ħwejjeġ ta' qabel. Imbagħad dak li hu bil-qiegħda fuq it-tron qal: ara, se nġedded kollox. Il-kelma tal-mulej.
Il-mulej ma'kom. Għarri mill-Evangelju skont San Ġwan. Kif ħareġ Ġuda miċ-ċenaklu, Ġesu qal, bin il-bidem huwa glorifikat issa, u permezz tiegħu huwa glorifikat Alla. Jekk Alla huwa glorifikat permezz ta' bin il-bidem, Alla wkoll permezz tiegħu in-nifsu qatt jigglorifika lilu u dalwaqt jigglorifikat. Uliedi, ftit ieħor sendum magħkom. Nagħtikom kmandament ġdid. Li tħobbu lil xulxin. Bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Min dan jaraf kulħadd li intom dixxipli tiegħi, jiġifieri jekk ikolkom l-imħabba bejniethom. Il-kelma tal-mulej. Jersku daw li sejrin jirċibu s-sagrament għal-Krisma tal-Isqof. Marija Gat. Mattia Greg. Francesco Bezzina. Maria Mattat. René Asa. Julian Healy. Lucas Gaglia. Elena Vella. Antea Mattat, Luigi Demec, Mario Caruana, Michela Magro, Maya Lupi Spencer, Dejan Said, Cristina Farruccia, Anthony Borch, Samuel Camilleri, Jaden Gaglia, Daniel Pugeglia, Kurt Greg, Carlos Sabone, Jake Buttigieg, Steve Bayana, Damien Attard. Missier. Komna l-Kisja mqazza, titol buqtat l-Sagrament tal-Konfermazzjoni li dawn il-Sara Mabdin biex siru membri adulti tal-Poplu ta' Alla. Dobri ħagġa li biex tijek, biex nafijom l-Spirtu Santo. Walura qabel ma nifrex idejja fuqhom u nsejjaħ l-Spirtu Santo, jien nixtieq il-kelma tiegħek. Inti illi issegwihom u tgħidu quddiem il-poplu tagħna jekk fil-ġudizzju tiegħek dawn humiex ippreparati biex jirċievu is-sagrament. Jiena mingħajruna tal-katekistej u f'kollaborazzjoni mal-ġenituri tagħhom għamilna ħilitna biex matul dell-aħħar sena kien fil-laqgħat illi kontinwament konna nżommu kull ġimgħa. Kif ukoll bit-tertiri li għamilna fi żmien l-Avvent, ir-Raddan u 15 mit-tejja s-sagrament, aħna rajna li dawn uliedna ikunu mħejjija għal dan il-pass. U għal dan stant nisqar quddiemi sabiex taċċettaw għal dan is-sagrament. Jiena noqgħod fuq il-kelma tiegħek u nieħu din l-okkażjoni biex nfisser l-apprezzament tiegħi. Lejn sħabek il-presbiteri, lejn il-katekistej.
lei komme si ġenituri. Ed lei intom l-ewwel katekisti. Intu il-mannien. Illi tgħaddu il-fidi lill-ulied. Jien dan napprezzah ħafna u nitlob lill-Alla jieqaf magħhom għaliex il-ħidma tagħna ma tieqafx hawn. Imma huwa minn żejt issa lill-parrini, aħna rridu nkunu rej dan l-adolexxentej fil-mixja twila u mhux ħafifa li għandhom quddiemhom biex jimxu wara Ġesu. Lilkom eżis adolexxenti nilqakum fid-dan il-poplu tagħna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Għalhekk ikun infaħħar dak ukoll il-qiegħda. Mela, ftitilu il-qajt ma zazur għandu dak il-25 sena, għalli ġrati waħda, mhux ġrati, għalli irċevej ittra fejn xi ħadd ħalli jdej summa sabiħa tal-flus. Għalli ma t-mux mużbija, għalli ma jgħu mużbija, mux jgħu. Għalli bieċċej illi minn għalli il-flus ma nafux. Tu dinna jgħal. Għalli ħana jgħibġara. Għalli jgħina kun ħabej ma t-fajjel b-disabilita. Għalli kun u għadni Inħobb. U immur sa fejnu, u nara ikun xi ħdieħ joħroġ, nilagħbu xi ftejt flimkien, nurjeħ ġerta affarijiet. Imsum għallejna. Din persuna nħobba. Għallej, u minn ħallili dawn il-flus, jiġi innaqbad ta' din persuna viżibilità. U ħallilu, ħallilu biljett, mandat li kellu jeddieħ, mandat il-notar, intom tifhmuni. Għandu, inti li ma tafnejx. Għandu jiema irrid ibbattilek ta' kemm ħabbejtni. Ħabbejtek. Jien qatt ma rajtek. Jien qatt skont naf li teżisti. U jkun biex innun. Inti ħabbejt lill-grandson tiegħi, u meta ħabbejt ilu, inti ħabbejt ilu. Minkejja li ma kontx tarani, minkejja li ma kontx tiġi ħdejja, ma nafux il xulxejn. Għandu inti ħabbejtni ħafna. U jien rrid ħallijek din id-donazzjoni bħala Riconoscimento. Eżis adolescenti. Ftakar fil-istorja xejn rajt il-Vanġelu. Ġesu xejn fil-Vanġelu. Ħantikom kmandament ġdejn. Taf xogħol dal-kmandament kif aħna ngħidu żgur. Ħobb lill-Alla tiegħek qalbek kollha, ruħek kollha u b'saħħtek kollha. Mhux hekk? Ġesu tagħna kmandament ġdejn. Mhux biex inpopol Alla, ifhmuni hemm, biex nista' niftehem ħadejn. Mhux biex inpopol lill-Alla. Ħobbu lil xulxejn. Din il-biċċa. Kristu qal in-nies ħobb lill-Alla, ħobb lill-qaddisin. Ħobbu lil xulxejn.
kintum tħobbu lil-xulxejn, jekk inti tħobb lil-ħolq lill-oħor, inti qed tħobb li. Bħall-istorja ta' dak in-nagħdu. Meta inti u jien inħobbu persuna u aktar ma tkun magħkusa, allura rridu nagħmlu sforz biex inħobbuha bil tiegħi. Aħna nkunu nħobbu lil-Ġesu. Ġesu stess għalina, kont bil-ġuħu tmajtni, kont eri nibbisni, kont il-ħabs u ġej tarani, kont marejt u ġej tarani, kont tejdlu, ej, fe għattrajtni eri nibbisni bil-ġuħu tmajtni. Il-ħabs, għatma, dak li jintu għamiltu ma liġbe u jgħi fostu, għamiltu għalmiti. Eħtara, il-Vangelu bennu. Hobbu lil-ġulxi. Mix ħatita. U għalek ġifu jedinna, hobbu l-ġulxi, kif ħabitkom jien, xif isser. Tafxi għalek ġifu, dis-sentenza sabiħa, xħin ġuda ħareċ mil-kamra. Minkom tafu ġuda xaħmel, ġuda it-tradir, ġuda l-għabu, ġuda tektikieru. U ġesu jgħid, dak il-moment, ġuda mill-jien u jiena inħobb. Mhix ħatifa. Laqas għalika ta' wara laqas għalikom. Tgħiduli minna għalfejn Ġesu talabna ħwejjeġ tbagħal? Le. Mhux ħanħallikom il-tieħa, jgħidilna Ġesu. Ħanibadilkom l-Ispirtu s-Santu biex jenkom fil-nuqqas ta' ħila ta'. Maħna l-lum ta' kif ħanibadilkom. Illum ħandukom l-Ispirtu s-Santu. Din il-qawl it-tielet persuna ta' Santissima Trinità biex tenkom fil-nuqqas ta' ħila ta'. Biex tenkom tagħmlu dak li hu diffiċli. Biex inħobbu lil-xulxejn. Għax biex tħobb lil-xulxejn. Faċli tgħidha milli biex tagħmel. Imma kif tiegħek, tetteb x'għalkom. U dak li qed ngħid lilna adolexxenti ngħidu għalija, ngħidu għalikom, ġenituri, parrini, naħmiet, lill-poplu tal-lagħod. Il-paċi. Issa nemmu bil-mifqa u se jeddamu t-tixtik tal-bedit tal-mamudija u għara mossin jurisqof jgħaddi bil-rox l-ilma fuqna u namlu s-sinjal tas-salib. Dan iżjes kreżemandi se jgħidintamlu bil-lum bil-pen fil-jum tal-Krisma tagħkom. Temnu f'Ġesu Kristu ibdu l-waħdin l-usjidna li t-twilek minn Marija Verġni
بعد ميدو تفلوه من بلوية وقية في الامنة المسير تمدو في الاسبرتو الساندو والمولينيا الحية لبموت سبيتشالي سلينا تليلكم اللوم في الساكرامنت تالكريزما كيف ناتا للأبوستلي نار ايت الخمسين تمدو في الكنيسيا مقاتسة كاتوليكا في الشركة تالأبسين في المخفرة تالكنوبيل في الأمم من الويل والحية تبيه دنيا الفيدي تانا بالليل الفيدي اللي عبدالكم الجنتور تاكم عبدالكم الدنانيت تاكم وديتلكم الكومونة تان نسرانية واحنا نفرهم ودان كله Thank you.
Thank you.
għaddej bil-ispertu li għalu kifirġifem. Iżoppu għad nisam għadzatijek, primkien ma' l-Papa Franġisku, Maris Oftana Mario, u l-Isfiet kolla biex il-Knisja tkompli tinġimgħa fl-Spiritu Santu, u tibqa' tinferex u tikber fl-għaqda tal-Fidi u l-Imħabba, sa ma jiġi l-Mulej. Tolbu. Iżolbu, Mulej, għalina l-qattejja tiegħek li wettaqna bid-don tal-Ispiritu Santu, biex inħabbirku dejjem ħalli nniżlu l-eruq tagħna fil-Fidi, nibnew fuq l-Imħabba u bil-ħajja tagħna nkun xhieda ta' Kristu Sieni. Ispana, nitolbu l-kulej. Nitolbu l-ġenituri u l-parieni tana biex ikonu ta' għajnuna fil-ħajja ta' l-fidi tana biex il-kliem u bil-eżempju għad ma' jibbu jħedġuna ħajnim xifu il-passi ta' Kristu. Nitolbu. Ispana, nitolbu l-kulej. Nitolbu l-dinja kolla biex il-bnedmin kolla li wieħed u l-ħalli u l-missir tagħhom jarfu li jumma l-koll aħwa bejnietum bla ebda għazla, tarazza, jew nazzjon u b'qalb sinċira jifittxu s-saltna tijek li jislim u ferħ fl-Ispirtu Santu nitolbu. Ispana nitolbu mulej. U għalla, indibajt l-Ispirtu Santu nil-apposti tijek u rritli umma bil-sucċessuri taħħom jaddu l-fidi l-oħra. Tittieba li jek isma tal-plan u da kullu li inti għamil sa mitbidu ta' xandej tal-Vangelu għamlu issa u koll fil-lum ta' daw li jemmu bi Kristu Sidna. Għana għaddeja tijek biex dawk li ħadu xeb akbar ma jimnek ikunu xieda tijew u d-dijem id-dinja. Billi jisiru jiexkuħ di jimizjen fil-qawwa tas-sen li jihdu fit-tġdejt tas-sakrifiċċju tal-fidwa li bieħ għadalna d-dom tal-ispirtu tijek u li jiexkuħ salta għaddejjem tal-dejjem.
il-mulejma nerfew qlubna l-fuq. Nisuħħa lill-mulejja tagħna. Sewwa xira tassew mulej tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem istqarru l-glorja tiegħek, imma fer akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie ssakrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Huwa qered il-ħażin tagħna tal-imorti, ġedde il-ħolqien kollu li ġarra u reġa' tagħna il-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid imxerred u kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtew bilgħena u l-qawwiet tas-sema mas-sittat tal-anġlej jinġulek intu ta' glorja u bl-għeda inkantaw. Sew il-mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk itolbuk ta' goffermi bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem quddiem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se kien għandha biex minn rajdi bagħdi, ħadd il-ħobż, rat il-ħaj, qasam, ta' id-dixxipli tiegħu u qaf, ħudu u kulu fil-koll dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalihom. Hekk ukoll wara li tlaħa l-kalċi li reġa' rat il-ħaj tal it-tixxipli tiegħu u qal ħudu biex orbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi. Dal-patt il-ġdejt li jibqa' lejjin, id-dejn li jixxerred għalikom għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkir għalihom. Dan huwa l-mistero tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noħrulek mulej il-ħobż tal-ħajja, il-kalċe tas-salvazzjoni. Murrodulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex nagħtuk. Niġġa' kuntant nidolbu li l-Ispirtu Santi jaqadna f'ġisew wieħed. Lil li nieħdu sehem il-ġisem bid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerrna għad-dinja kollha, wettaqha flimħabba. Flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Dana Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll dawk li wara li tajthom Kristu l-ġdid bil-Magħmudija, rid wettaqhom bid-don tal-Ispirtu Santu. Fil-bnina tiegħek itolbuh mulej ħares fihom il-grazzja tiegħek.
dak nar u kol fkotna li raqdu bittama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kolla, partikolarment il-saċerdot Patri Luigi Saliba, Monsignor Juan de Me u Suor Vincenza Saliba. Daħħalu u d-diemek fil-dawlu tas-seħ tijek. Henalina il-kol li tolbuk, għad li jedna u kol il-wer tal-ħajja ta' dejjek. Flibkien mal-verġni Azza u Malla Marija, mar-raġel taħa San Giuseppe, mal-apposti bil-qaddisin kolla, li jiex bil-bimerija tijek sa' mil-bidu tal-dinja. Għamil li maħfu, infaħruk u insabbu, Ġesu Kristu, ebne. Fi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jina għal-rije, għalla l-sien nista kollox, flimkien ma' l-Spirtu Santu, kulti u gloria, għal-dejjem, għal-dejjem, ejjem, dolbu bil-talba li għallimna il-mulej Ġesu, flimkien, missierna, jinti, bismawien, għal-dis-ismen, jisarna, Ulej Ġesu Kristu li jgħet l-apposti tijek, għallirkom istiem, natikom istiem tijek, l-adħarix l-nubietna, imma ħaris l-nifidej tal-knisja tijek. Għatija s-slimu l-għada li jinti trejn tfija, jinti li teġ bis-salta għal-dejjem da' dejjem. Il-paċi tal-ulej, kun dejjem maħk. Għadu il-paċi li ċuċi. Sejden jitqarbu fiż-żew speċi għal daqs taħt jitqarbin il-lejla ma jserx fuq l-idejn.
l-Isir u l-Ibel u l-Ispirtu s-Santu. Din umu bil-wifna. Nitolbu. Ħares mulejnej dawn il-qatija tiegħek jinti l-lum it-konsakrajtum l-Ispirtu s-Santu. U tmajtum bis-sakrament ta' ibni. Ibqa' xerred fuq il-barka kottrana tiegħek u għejnu għal jirbqu kuraġġ biex fiqdu sithom iferqu il-Knisja tiegħek u b'mejjel tajba u bl-imħabba iħabirku għat-tixrid tagħha fid-dinja bi Kristu Sidna. Amen. Xiera li bħala komunità nagħtu ċabċiba kbira dawn l-iedra. Inawgurawni. Xi fisser qed inawgurawni? Jiġifieri li dawn l-ispirtu li jirċevew jikkollaboraw miegħu. Isibu għajnuna minaħħa tagħna, il-ġenituri u l-parrini. Sabiex dan l-ispirtu li sejjer jgħin in-nuqqas daħila tagħhom verament jgħinu fil-mumenti diffiċli tal-ħajja futura tagħhom. Fit-tmiem ta' din iċ-ċelebrazzjoni mbagħad nitilgħu hawnhekk ħalli nieħdu ritratt ta' tifkira. Però qabel ma għandikum il-barka nixtieq nagħti parim żgħir lill-parrini mill-ġenituri. Għatu bewsa fuq xbejn u liedku. Għatem il-bilka. Għatem il-fwieħa ta' Kristu. Ħalli jintum ukoll tieħdu żgħir minn dan id-don tal-Ispirtu s-Santu illi niżel fuqhom fuq uliedku. Ħuduhom magħkom, ħalli jfewħu id-djar tagħhom, il-familji tagħhom din il-fwieħa qaddisa. Eżis miegħu. Il-mulej magħkom. Ikun imbielek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu s-Santu. Morru fil-paċ ta' Kristu.
Elena Villa. Carlos Tabone. They are Paul Sides. Michela Magno. Maya Luke Spencer. Samuel Camilleri. Daniel Bugeia. Jake Buttigieg. Anthony Borch. Christina Farouk.